ċifri tal-Eurostat juru li Malta kienet l-aktar pajjiż li ħoloq impjiegi matul l-2018. Iċ-ċifri tal-Aġenzija Ewropea tal-Istatistika dwar il-ħolqien tal-impjiegi juru li rata f'Malta kienet ta' 5.7%, jiġifieri 4 darbit aktar mill-medja Ewropea li kienet ta' 1.4%. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li l-akbar tkabbir fl-impjiegi ġie reġistrat f'Malta, segwit mill-Kroazja b'4.9% u l-Irlanda b'4.7%. F'kumenti lil One News, il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Owen laqa dawn ir-riżultati u nota wkoll id-differenza fil-ħolqien tal-impjiegi li kien hemm fl-2008 u fl-2018. Turi li Malta hija l-aqwa fl-Ewropa fejn tidħol iż-żieda ta' tkabbir tax-xogħol li esperjenzajna f'pajjiżna kemm fis-sena 2018 kif ukoll anke fid-deċenju ta' qabel, ġifieri meta tikkompara l-2008 mal-2018 tara differenza li ma tistax tqabbilhom. Kenna improvement sostanzjali across the board. Fil-fatt l-istatistika tal-Eurostat turi li fuq medda ta' 10 snin Malta reġistrat l-akbar tkabbir fl-impjiegi ta' 46%. Isegwi biss il-Lussemburgu bi ftit aktar minn 28%. Il-Ministru Bonnici żied jinnota li l-miżuri li ħall-Gvern fl-aħħar 7 snin fosthom iċ-childcare b'xejn għal familji Maltin u Għawċin waslu wkoll għal żieda kbira fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Kien hemm ukoll improvement fl-ammont ta' nisa li jaħdmu fid-dinja tax-xogħol u fil-fatt jiena llum żort il-Jobs Plus biex nirringrazzja lil ħaddiema tal-inċentivi li għamlu li raw li l-ammont ta' nisa f'temp ta' 10 snin sploda fid-dinja tax-xogħol b'52% li hija figura importanti ħafna. Fil-fatt, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblikati brabta mal-Jum Internazzjonali tal-Mara juru li matul 2018 in-nisa fid-dinja tax-xogħol telgħu għal aktar minn 96,600 jew 41% tal-persuni kollha fis-suq tax-xogħol. L-NSO żied jgħid li d-distak fl-impjiegi bejn l-irġiel u n-nisa f'pajjiżna naqas minn sena l-oħra mill-2013 l-hawn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.